termen incert, a moant îl contracte cu fructul, tasnei, nu știu mm-hmm. recontracte, al se cior, o ieșe domne se cior, al se ciorohra, și andui cu nem, fil contracte, de fri em numărul ta regoli, îi ofru ectar sarhan el moh, kem le sedien, și da fi sarhan el moh anca minuisi, tal post li atikri, kif ikoll lil inquilin, lil minatikri. F'Malta daw, xissa do ma jesistu, xesistu liġijiet dwar il-kerimmu ma bażi xi ħafna mhumiex ċari, ġifier ma joffrux regoli, ma joffru ebda protezzjoni. Imma ovvjament ġifieri issa hemm bżonn li jidħlu regoli diċenti fis-suq tal-kera. Bħalissa aħna ġifieri naraw b'sodisfazzjoni li tkun hawn diskussjoni dwar din il-ħaġa li s-segretarjat parlamentari dwar il-housing kien qed iħejji ġifieri white paper dwar dan is-suġġett li għandha toħroġ m'għaddumx nisperaw u aħna fiduċjużi ġifieri li fl-aħħar ikun hemm regoli li hawn bżonnhom ħafna b'mod urġenti għal dispo. Li pratikament jipproteġu lill-inkwilini qegħdin ngħidu. Jipproteġu lkulħadd. Ġifieri jipproteġu kemm is-sit u kemm l-inkwilin bħalissa anke s-sidien jaffaċċjaw ċertu diffikultajiet l-inkwilin jaqbad jitlaq mingħajr ma jgħidlek, ġifieri jew li jagħmellek ċertu ħsara fid-dar jew fl-appartament li tkun qed tikri. Ġifieri joffru protezzjoni l-kulħadd, ġifieri eżempju waħda mill-proposti li għamilna x'aħna bħala grupp ta' organizzazzjonijiet għamilna set ta' proposti dwar regoli fil-kera fejn ħarisna li pajjiżi oħra fl-Ewropa u x'regoli hemm f'pajjiżi differenti u adattajnihom għall-kuntest Malti. Eżempju waħda mill-proposti hija li inkwilin jekk ħajtlaq mill-post irid javża lis-sejt ammont ta' żmien qabel minn xhur qabel. U mhux hekk biss, irid li għal ċertu żmien mill-kuntratt jagħmlu bil-fors. Ġifieri jekk ma jagħmlux ikollu jħallas imbagħad xi ħaġa ekstra tal-li eżempju ma jkunx għamel jinnaf 25% ta' dak li huwa żmien stabbilit fil-kontratt. Andre, kif qed fl-introduzzjoni tiegħek anke kif għadek kif elenkajt inti issa stess. Bħalla Movement Graffiti naqattu ma 16 l-NGO oħra f'Malta u qegħdin taħdmu u timbuttaw din li xhu anke mal-awtoritajiet. X'inhu l-iskop ta' din il-koalizzjoni? Anke minn hemm fi ħdan il-koalizzjoni? Fil-koalizzjoni hemm qaqdiet differenti ħafna li ġejjin minn setturi differenti, qaqdiet li jaħdmu iktar fil-qasam tal-faqar, per eżempju, qaqdiet bħal Movement Graffiti li jaħdmu minn iktar anka fejn tidħol ġustizzja soċjali u ambjent b'mod wiesa', hemm qaqdiet hemm dwar id-drittijiet tan-nisa, per eżempju, din hija ħaġa li speċjalment in-nisa, eżempju speċjalment forsi nisa, li anka qegħdin jitilqu minn sitwazzjonijiet abbużivi. Per eżempju, fid-dar tagħhom hija realtà li qiegħda tinħass qegħdin jitilqu mid-djar tagħhom u ħafna minn dawn in-nisa qegħdin fil-kera u dawn again qegħdin jgħixu ħajjiet prekarja ħafna għax m'hemm ebda serħan tal-moħħ fil-kera li qegħdin ħalsu. Ġifieri li jkollhom saqaf fuq rashom. U ġifieri din hija real u anka dawk li qegħdin issa jidħlu fis-suq tal-kera tisibu ħafna diffiċli biex jikru. Ġifieri hemm ukoll qdiet religjużi hemm qdiet minn setturi differenti, ġifieri ovvjament 17 l-organizzazzjoni huma ħafna, kien hemm diskussjonijiet wiesa qabel farajna dan id-dokument, tkellimna ma' nies differenti u kif għedna d-dokument huwa bbażat xejn ta' barra minnha huwa aħna ħarisna lejn pajjiżi oħra. Rajna li hemm modelli different kif jiġu regolati l-kirijiet f'pajjiżi differenti mhux kulħadd għandu l-istess modell u rajna x'jagħmel sens għal Malta. Uħriġna dad-dokument li nies jistgħu jsibu anke online ġifieri. Set ta' proposti f'areas differenti, ġifieri, eżempju fil-mod kif isiru l-kuntratti. Eżempju li l-kuntratti ikunu ta' ċertu tul. Ġifieri li ikun hemm anke inċentivi fejn tidħol it-taxxa li kuntratti li jkunu ta' ċertu tul li joffru allura iktar sarħan il-moħħ ikunu intaxxati jinqas, fri t-taxxa li jrid tħallas is-sejt, fejn kuntratti li huma ta' tul inqas li huma iqsar, daw jiġu intaxxati iktar, biex hekk jiġu inċentivati kuntratti fit-tul. Ta' hemm imniżel x'għandu jkun hemm fil-kuntratt, ġifieri x'għandu jkun hemm imniżel fil-kuntratt, kemm jista' jola l-prezz tul il-kuntratt.
Ġifiri li, eżempju, ma il-prezz ma jkunx jista' jogħla iktar minn kull perċentwal fis-sena li aħna qedna ma jkunx iktar għoli mill-perċentwal tal-għoli tal-ħajja għal dik is-sena kull sena tal-kuntratt. Xiġri meta jispiċċa l-kuntratt? Ġifiri, aħna forsi ħafna nies jibżgħu mir-regoli fil-kera. Għax f'moħħhom jiġihom ir-regoli li kien hawn il-liġijiet u li sa ċertu punt qatt imminja taħt il-liġijiet li kien hawn qabel in 95. Fejn inti pratikament tidħol is-sit tidħol f'kuntratt ma' xi ħadd u dan jibqa' marbut għal dejjem ma' dan il-persuna. Jibqalu fil-post. Jibqalu fil-post u t-tfal ta' tfal jibqaw fil-post u l-istit għat pajġu jieħu l-postura. Aħna nagħmlu ċari li daw ir-regoli m'għandhom x'jaqsmu xejn ma' dan. Aħna qed ngħidu li is-sit u l-inkwilin jistgħu jiddeċidu bejniethom id-durata, it-tul tal-kontratt partikolari u wara li jiskadi dak il-kontratt is-sit ikun jista' jidħol f'kuntratt ma' inkwilin ieħor jew l-istess inkwilin kif irid u jewi. Li qed ngħidu imma li kuntratt ġdid xorta ma jkunx jista' jola iktar minn ċertu perċentwal il-prezz mill-aħħar kirja li tkun tħallset fil-kuntratt ta' qabel. Ġifri aħna li qed ngħidu mhux li s-sidien ma jagħmlux qliq mill-kirjiet, ġifri qliq jagħmlu xorta waħda. Li qed ngħidu ma jridx kull hemm min jitħanżer, ġifri li jgħol il-prezzijiet b'mod esaġerat li mbagħad ikoll impatt negattiv fuq l-individwi li qed jikru, però fuq is-soċjetà in ġenerali, id-dinamika li toħloq fis-soċjetà in ġenerali u anke fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Ridi diġà hija diffikultà li qed naraw anke minn hemm ħaddiema li jkunu li hemm ħaddiema barranin li nġibu jaħdmu għaw għax qed nitkellmu dwar ekonomija fejn hawn iktar bżonn ta' ħaddiema barranin, issa dik wieħed jistaqsi wkoll dwar il-kunċetti marbutin ma' tkabbir ekonomiku, jekk forsi għandna xkollna mudell differenti, imma parti dik li daw jitilqu wara ftit, eżempju, għax il-kirja hija wisqolja. Allura għandek. Ġran kal-barranina tħossu għal l-kirja huma. Jitilqu minn Malta għaliex inti l-paga kollha li għandek kważi tispiċċa tmur fil-ker. Allura ma tkunx wert taħdem u għalhekk hemm anke postijiet tax-xogħol li jkunu mbagħad f'diffikultà kbira għax f'daqqa waħda jispiċċaw minn għal ħaddiema, ġifieri kien hemm ħafna minn dawn ir-realtajiet. Imma qabel xejn aħna li qed nitkellmu hija dwar l-emerġenza soċjali li qed tinħoloq b'dawn il-kirjiet. U ma wis għolja hija esaġerazzjoni. U aħna nemmnu li kif hemm f'pajjiżi oħra għandu jkun hemm regoli. Ħanfakker is-semija tagħna minn jixqiena qatt magħna ninsabu f'xandira diretta n-numri tagħna 22913395 jew 22913396 2291-3395 jew 2291-3396. Nfakkarkom li qegħdin nitkellmu dwar is-suq tal-kera. Ħanandu mill-ewwel biex nieħdu l-ewwel telefonata. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, nsalmulkom. Nsalmulek, senju. Irrit najt l-senju, l-axar seba' snin, il-bini u l-addoppja prezz li kien qabel. Issa, minn gvenna liħor jolli is-siment u għaffariet li għandu x'jaqsam mal-bini. U l-bini sploda. Allura il-kirjiet, jekk persuna tixtri post biex najdu hekk biex tikriħ, ħadd ixtrih kif kienet tixtrih minn snin ilu, għax il-prezz id-doppja. U dawna rridu nitlu fihom ukoll il-prezzijiet kif qed jinbih il-bini. Barra minn hekk is-sinjur semma hekk fimtu sew il-minimu wage 740 għax ħaġa. Issa b'każu dik mhix linqas għax jiena pensjonant u kull ma naqbad jiena mara 700 fix-xahar. Jena vera ħaddimt u tajt biex għandi l-post tiegħi, imma jiena qas qed ngħid jiġifieri dik kif qed semmi inti tnejn min-nies 740 700 biss għandi. Jiġifieri all of all. Issa kobba nħabba titqbad mill-bidu li l-bini irid f'xi mod awmata qed jiġi kkontrollat mill-beħħ tiegħu. Għan nikkommentaw, sinjoni, ringrazzjawk. Grazzi ħafna ta' telefonata tiegħek. Punt li huwa naħseb importanti wkoll il-fatt li l-persa l-bini qed juqala minn ħaj jixtri u jinvesti fil-bini.
Meta eventualment ħajjiġi biex jikrih il-post, ħajkollu jikrih oli biex jġib lura. Naturalment jekk ħajkun b'investiment li tkun għamel qlieħ fuq ukoll, jiġifieri min ħajkun sit ta' appartament li ħajjinkera, jrid jagħmel qlieħ żgur minnu. Sewwa. Mela naħseb is-sinjur ukoll sema numru ta' punt importanti għal din hija kobba imħabla u veru hekk għax l-affarijiet jirrelataw ma' xulxin, mhu ma jfisix li huma l-istess ħaġa però. L-ewwel ħaġa niċċara li jiena meta tkellem dwar il-paga min hemm ma kontx qed titkellem dwar il-pensjoni min hemm imma dwar il-paga ġifri min qed fix-xogħol li hija r-realtà ta' nies li qegħdin fix-xogħol hemm però nifhmu wkoll li hemm li l-anke l-pensjonijiet f'Malta huma baxxi għalkien hemm kien hemm xi Zidiet f'daw l-aħħar snin, imma xorta ma kinux biżejjed u hija diffikulta li l-pensjonanti jaffaċċjaw, kemm pensjonanti li għandhom id-dar tagħhom, però ħafna iktar ovvjament pensjonanti li qegħdin fil-kera. U għaw pensjonanti li qegħdin fil-kera u għaw realtajiet. Pereżempju l-aħħar darba hemm qabel ma ngħaddi biex nitkellem dwar il-prezzijiet. Ta' kifet jolew f'Malta, ma l-ħarra b'eżempju għavviċinani persuna għalli huwa wasal fil-pensjoni, kellu xogħol mhux ħażin, ġifieri kellu xogħol tajjeb, mhux persuna li tista' toddu li qed fil-faqar ħanejtek. Dan is-separa minn mal-mara hi tagħtu nofs is-sem tal-post imma qoli ovvjament ma kienx biżejjed biex jixtri id-dar. Allura da issa huwa pensjonant u ta' waħda jrid jikri. U dan għalli jena etnejx l-axħar snin ta' ħajti, nispera li bħajx għal-ħafna ktar snin, imma wasal fil-pensjoni, ovvjament l-axħar snin ta' ħajtu, fil-prekarjat iġeddulu kontratt tal-kera minn sitxur għal sitxur bil-pensjoni li għandu li qas hija pensjoni ħażina fil-fatt, imma li l-kirja tant hija għolja li għal-issa bħal-issa b'xi mod qed ilaħħaq ħanejtek, imma ma jafx x'ħajġri minnu sa sena jew sentejn u. Għax hekk jolli lu sejt il-kera ħajkompli jibgħat jiena naturalment. Da qed jiġi fil-prekarjat, inti mhux ħaġa ovvjament mhix ħaġa diċenti mhijiex parti mid-dinjetà umana li inti tgħix ħajtek f'din it-tip ta' prekarjat għal dritt fundamentali tal-bniedem li jkollok saqaf fuq rasek. Issa il-prezzijiet tal-bejn. Il-prezzijiet tal-proprjetà. Veru li il-prezzijiet tal-kera parzjalment jirriflettu iż-żieda iktar wiesa li kien hawn fil-prezzijiet tal-proprjetà u Malta. Ma mhijiex daqshekk sempliċi li ġara wkoll li huwa li fis-suq tal-kera hemm f'daqqa waħda żdiedet id-domanda b'mod qawwi mħabba raġunijiet differenti, allura il-prezzijiet tal-kera, anka prezz li ma kien hemm ebda regola kif jiżdiedu dawn il-prezzijiet, sparaw millum għall-għada. Ġifri litteralment kellek nies li millum għall-għada irdupjalhom il-prezz li jrid iħallas il-kera, kienu jħarsu 400 f'daqqa waħda, allurhom tidu tħallsu 800 fix-xahar. Ġifri mela ma tirriflettix sempliċement li il-prezzijiet tal-proprjetà olew dik ukoll hija parti minna u naqbel ħafna mas-sinjur li m'għandniex nindirizzaw biss il-kirijiet. Ovvjament irid tkun hemm strateġija iktar olistika fejn tidħol il-prezzijiet tal-proprjetà għaw Malta għax veru qed jolew brata maġla immens mingħajr ebda kontroll u llum issa tkellimna dwar il-pensjonanti, issa nitkellem dwar iż-żgħażagħ. Illum ħafna miż-żgħażagħ li qegħdin forsi jippruvaw jibnu ħajja indipendenti. Qed isibuha impossibbli. Għax ma jaffordjawx biex jixtru post, x'jiġri allura jekk ma jaffordjawx biex jixtru, ħajkolhom jikkera. Imma l-istess sitwazzjoni ħarġet affaċċja għax ħarġa preżentament hemm suq tal-kera li huwa l-ġungla u litteralment mbagħad ħarġa ssib imbagħad id-diffikultajiet hemmhekk ukoll biex tibni ħajja indipendenti u diċenti. Andre, ħa nieħdu aktar telefonati. Hello, Radio Malta nselmulek. Hello. Nselmulek, sinjur. Ħanejlek. Jena fl-opinjoni tiegħi ma nifhem xofla. Però r-rejba li hawn fil-mument, speċjalment mill-izviluppaturi, issa trikk ieħor ta' kemm jisu l-postijiet huwa biex ta' parti mhumiex jolew il-prezzijiet fil-bini u jisom waqfu, qed ibiegħu l-postijiet. Imma ġewwa titkompli inti. Jiġifieri isu another trick da. Biex nganna li xerre, minna li jaxtu jistri 200,000, meta mbagħad irid joħroġ xi 10,000 oħra biex jagħmel ġewwa kif hemm għadhom bibien. Trikk ieħor kien meta gvern ta' lil żgħażagħ li jifrankaw il-kontratt, ġara.
Iżda, zuħ, minna għastan kaj kontrat. Emmu ma tidda vero, perso, l-għu l-prezzijiet. Iżda, daw, il-kontratturi, għallu xalata, għallu. Minna kelli intenzjonanti inglisi l-u għaw zmin, għallu s-sattini rati. Għallu għaxina, bil-pens. Bla dawlu bla il-mu bla ġej. Allura l-ben, sakjem taħdem mis-sistema tas-social housing. Nissu bħal ma jagħmel lir-refuġjati, issib postijiet, dawk li jkunu li jispiċċjaw mħabba l-kera minn għall-saqaf, jkunu li jistgħu jmorru. Anke forsi xi skola mhix tintuża, li jkun hemm kmamar, is-sodod, hemm għall-inqas ikollhom fejn jinħaslu, mhux ju garax. Però li qed jiġi hija. Il-rejba ta' ċertu nis li jiridu jiddalaw id-dinja. Ringrazzjak. Grazzi ħafna ta' telefonata tiegħek, Sinjura. Nfakru dejjem is-semija tagħna 22 9 1 3 3 5 6 il-numri tat-telefon jekk tixtiequ tingħaqdu magħna. Andrea, Sinjur semma r-rejba mill-iżviluppaturi. Ħalli ma nidħux forsi daqstant fis-suq tal-proprjetà biex inżommu ftit ma' suq tal-kera. Ekku għax relatati naturalment. Però Sinjur semma social housing. Social housing huwa soluzzjoni għal din il-problema ta' suq tal-kera? Huwa parti żgħira mis-soluzzjoni. Social housing huwa importanti ħafna. Ġifieri huwa tajjeb anke li l-gvern ħajagħmel investiment u qed jagħmel investiment qawwi fis-social housing. Hemm bżonn dejjem isir iktar għax qatt huwa biżejjed, imma s-social housing waħdu mhuwiex ħajsolvi għad-diffikultà. Is-social housing qed jindirizza il ċertu faxxa ta' nies anke biċertu dħul li huwa partikolarment baxx li jikkwalifikaw social housing u xorta ma jindirizzax il kulħadd minn qed din il-faxxa, ġifieri għax xorta mhux kulħadd ħajkun ikollu aċċess għas-social housing. Meta nitkellmu fuq il-prezz tal-kera bħalissa u fuq il-prezz tal-proprjetà b'mod iktar in ġenerali, ma aħniex qed nitkellmu dwar biss il-faxxa ta' nies bi dħul partikolarment baxx li ħajkwalifikaw social housing. Qed nitkellmu dwar kulħadd pratikament, ġifieri dwar anke l-klassi medja. Ġifieri llum biex tixtri proprjetà jew biex tikri int minn int anke jekk għandek dħul mhux daqshekk baxx, xorta saret diffikultà enormi. Ġifieri anke kif għedna anke jekk inti bħalissa tiflaħ bil-kera eżistenti, xort inti tikri post u tgħix irħin kollu bil-biża li minnhom għal-għada il-prezz ħajżdied b'mod li mhux ħatibqa'. M'għandekx assigurazzjoni li l-prezz ser jibqa' fiss għal ċertu żmien. Għal ċertu żmien. Ġifieri is-social housing huwa parti mistifi. Is-social housing huwa importanti li tiżdied il-provvista ta' appartamenti u djar li jeżistu fis-suq permezz ta' social housing u social housing li jibqa' dejjem taħt il-kontroll tal-gvern mhux kif sar fil-passat li jumbat ħafna mis-social housing jingħata u spiċċa proprjetà privata ta' nies għax hekk il-gvern tilfu dak il-housing. Ġifieri hija u hekk jidher li d-direzzjoni hemmhekk sejrin ġifieri hija importanti ħafna, imma waħedha mhijiex ħassolvi l-problema. Forsi kien hemm numru ta' punti li semma s-sinjur meta semma r-refuġjati nibdew biex nejdu l-refuġjati ma jingħatawx housing, ġifieri iktar minn ħadd ieħor, jikkwalifikaw bl-istess mod li jikkwalifika ħadd ieħor. Li nsolvu l-problema li n-nies jgħixu fi skejjel abbandonati u forsi nippruvaw nbidluhom sfera jien li ma naslux dak il-punt li aħna nemmnu fid-dinjetà tal-persuna, fil-ġustizzja soċjali. Kull individu għandu jkollu l-proprjetà tiegħu. Għandu jgħix ħajja diċenti. Ekku. Andre, hemm numru ta' punti oħra li nixtieq li nidħlu fihom anke f'dan il-programm forsi fuq-qosor qabel ma nagħmlu waqfa qasira. Bħala koalizzjoni ta' NGO iltqajtu mas-Segretarju Parlamentari l-Onorevoli Rodrigo Galdes. Kif intlaqgħu il-proposti tagħkom? Mela, hemm xogħol mis-segretarjat li qed isir li aħna nafu bih konna f'diskussjonijiet kontinwi magħhom u nemmnu ġifieri aħna il-white paper għalna ma rajnix għadha ma ġietx
pubblikata, la tkun pubblikata aħna ħanatu r-reazzjonijiet u l-feedback tagħna liha, però nafu li qed isir ħafna xogħol mis-segretarjat u aħna nħarsu lejh mod pożittiv, ġifri aħna nemmnu li anke l-konsultazz biss il-konsultazzjoni wiesa li jagħmel is-segretarjat ma' numru ta' aqdiet u stakeholders differenti diġà hija ħaġa pożittiva ħafna. Ġifri aħna fiduċjużi f'dan ir-rigward mir-reazzjonijiet li kellna. Ġifieri u dan isir ovvjament mhux għalina mhux biex tkun għaddit tagħna bħala organizzazzjonijiet, isir għax hija xi ħaġa fis-soċjetà li tiġi indirizzata din mhijiex biss qed nitkellmu dwar individwi hawnhekk, qed nitkellmu dwar is-soċjetà in ġenerali, il-ġustizzja li teżisti fis-soċjetà. Andrea, permettili ftikerijiet f'Malta, suq tal-kera f'Malta, nfakkarkom li magħna fl-istudio għandna lil Andrea Kallus mill-Movement Graffiti. Intom is-semmija tagħna li tixtiequ tinaqdu magħna. Il-numri ta' telefon 229-93-95 229-93-95 Nkomplu mill-ewwel din it-tieni parti tal-programm. Fl-ewwel parti Andre tkellimna dwar diversi punti anka l-punti li uħut mill-punti u proposti li ressaqtu anka l-awtoritajiet, social housing jekk wix il-problema, ċamplunna anka numru ta' semmija punti li diskutejna naħseb li kienu anka punti validi fosthom il-prezzijiet tal-bini li xiftit jew qed iħalli l-effett jew anka fuq is-suq tal-kera. Nixxieq li nidħlu anke fuq il-white paper kemm ser tagħmel differenza, però ħnieħdu din it-telefonata mbagħad nibdew niddiskutu. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello. Nsellmulek, Senjur. Nsellimlek. Ħanajdlek. L-ewwel, Anġel, bdewtu tgħidu li liġi li anke qed tkun diffiċli għall-barra li biex jiġu jqogħdu hawn. L-aġenti li jġibhom jew il-kumpanija ma jistgħux ikollhom accommodation u joffruhom. U l-offruhom lil dawn in-nies li qegħdin jiġu minn barra ikunu qed jaqdu lilhom personali u qed jagħmlu għajnuna lil dawn biex jikrulhom kera iktar baxx. L-ewwel waħda. It-tieni waħda l-oħra. U veru qed jirranġaw jippruvaw jirranġaw il-liġi wkollox, jibqa' l-fatt imma. Ora jekk xi ħadd jitlaqlek u ma jħallas il-kera, il-liġi qiegħda tittoqgħod tfittxu privat u jekk ma jkollu xejn ma toħu xejn. It-tielet waħda again. U dejjem titfittxu privat. Privat ament. Privat ma tista' tagħmel xejn jiġifieri. Jiġifieri ddur fejn iddur, mhux kemm kemmna għax tgħid għax il-kera baxx m'għandhomx ikunu għandhom ikunu kontrollati wkollox, imma jien anki kelli post, ilu mikri bil-kuntratt u kollox, orajt, kera ma tistax tollilu. Ma joħroġlax tibqa' lu hemm, se tagħmel tibqa' tfittex. Meta ma ssibx x'aħ tikrilek, ibattalulek, jitlaq il-barra tmur u sibu vojt. Veru, tittejn il-kulħat. Huma diffikultajiet li qegħdin jiltaqgħu magħhom is-sidien ukoll, inti qed titkellem minn ħadd is-sidien. Veru, għax kollox isir sewwa u tipprova tirranġaw tagħmel, imma kultant inħarsu naqra blenti fuq iżda kemm qed iħarsu għax ma jsibux hekk għax ma jsibux hekk. Fil-fatt, ifhimni, kulħadd għandu problema tiegħu kbira. Ekku. Ħan naqbdu dawn il-punti wkoll, Sinjur, kompli segwina, nirringrazzjawk, grazzi ħafna. Punti importanti wkoll li qajjem dan is-Sinjur mill-lenti tas-sita li x'naturalment forsi ħafna drabi nitkellmu mill-lenti tal-inkwilin ta' min qiegħed jikri u li forsi qed isibu diffiċli biex jikri, però jiena fl-ewwel parti tal-programm qed ukoll li min jidħol għall-investiment, ġifieri ħafna drabi ħajħu lon biex jixtri appartament u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ħajkrih, ħajjagħmel dan biex jagħmel ilħ minnu, ġifieri bil-forsi li jagħmel kera illi tkun ġusta biex fl-aħħar mill-aħħar jagħmel ilħ minnha wkoll. Però is-Sinjur semma inkwilini li jitilqu ma jħallsuk xi batlulek appartament u dawn trid tfittixhom personalment, eċetera, eċetera. Fil-proposti tagħkom huma punti li qajjimtu Andre. Iva, dawn huma punti li qamu, ġifri jien naħseb li għall-is-Sinjur juri l-importanza li jkun hemm regoli fis-suq tal-kera. Waħda mill-proposti li għamilna hija li jkun hemm aġenzija. Ġifri li jkun hemm aġenzija responsabbli mill-kera. U l-iskop tagħha ir-rwol ir-responsabilità ta' din l-aġenzija tkun hemm li tara li dawn ir-regoli din jiġu rrispettati. Naturalment is-siti li tkun intervent fil-każ li ma jkunux qed jiġu rrispettati. Is-siti li tirreġistra naħa jew minn oħra.
dik hija fundamentali, ġifieri l-ewwel ħaġa li għandha ssir hija li l-kuntratti kollha li jsiru għandhom jiġu irreġistrati u jiġi irreġistrat il-prezz tal-ewwel kirja taħt il-kuntratt. Għax imbagħad bil-mudell li qegħdin nipproponu aħna, imbagħad iż-żidiet wara l-ewwel prezz ħajkunu regolat, ġifieri tista' tiżdied ukoll, imma jkun hemm regoli tul il-kuntratt kemm tista' tiżdied il-kera u anke wara li jiskadi il-kuntratt ikoll tkun tista' tiżdied perċentwal iktar minn dak li tista' tiżdied tul il-kuntratt, imma xorta jkun hemm il-limit, ġifieri mhux tiżdied kemm trid tiegħek il-baħra. Eżatt. Ġifieri imma li jkun hemm aġenzija li tkun responsabbli mill-kirijiet fejn jkunu reġistrati l-kuntratti, fejn jkun hemm reġistru tal-proprjetà għal-kiri u fejn jekk ikun hemm ċertu infrazzjonijiet minn naħa jew minn oħra tul il-kirja anke din l-aġenzija tkun tista' tagħmel l-intervent tagħha. Iva, dik hija xi ħaġa importanti għax nafu li kif għedna bħalissa hemm barra fejn tidħol il-kera hemm il-ġungla, ġifieri m'hemmx hemm ftit regoli u ftit regoli li hemm diffiċli ħafna li jiġu nfurzati. Aħna rridu li din is-sitwazzjoni nittama' l il-bajt tinbidel biex tkun hemm iktar ġustizzja għal kulħadd. Kemm niċċara ħaġa il-sinjur semma l-punt li aħna ngħinu l-minnet fil-kera. Il-proposta mhijiex bbażata fuq il-kunċett ta' għajnuna li tgħin il dak jew il-kunċett. Il-proposta hija bbażata fuq il-kunċett ta' ġustizzja li jkun hemm regoli fejn jiġu rikonoxxut li bħalma fis-suq tax-xogħol hemm ir-regoli, ma tistax tħallas persuna inqas minn paga minima jew ma tieħx il-lif jew is-siklif għaliex. Għax ix-xogħol huwa xi ħaġa fundamentali tal-ħajja tagħna. L-istess li jkollok saqaf fuq rasek hija xi ħaġa fundamentali fil-ħajja tal-persuna, mela lura jiġi rikonoxxut li hemm bżonn ta' serħan il-moħħ għall-inkwilin u li da ikun jista' jaffordja jikri, imma wkoll li jkun hemm ġustizzja anke mas-sidien. Aħna bl-abta mod ma tnejdu li ħadd itneħħa l-opportunità li persuna jkollu lieħ mill-kera. Ġifieri jiena nsaqsi mistoqsija, min ma jaqbillux li jidħlu dawn ir-regoli? Jiena ngħidlek kull inkwilin jaqbillu li jkun hemm ir-regoli. Ħafna mis-sidien, speċjalment dawk is-sidien li għandhom appartament jew tnejn li qegħdin jikruhom, jaqbilhom ukoll għax ħad toffri anke lihom iktar serħan tal-moħħ. Forsi l-unika grupp ħanejtek li ma jiġix ir-regoli huma nies li spekulaturi ħanejtek li xtraw forsi blokok kbar ħafna ta' appartamenti li daw la jimpurtaħħom minn kif jinżammu l-appartamenti, la jimpurtaħħom essaċ mis-serħan tal-moħ, daw kollhom kumpanija fejn nefisa li tamministra kollox u li daw li jimpurtaħħom huwa liħ kemm jista' jkun kbir b'mod immedjat, ma jimpurtax minn jidħol, minn joħroġ, kemm idum żmien l-aqwa li noll il-prezzijiet kemm jista' jkun biex jkolli ħafna liħ b'mod immedjat. U minnhom ukoll dawn. Aw minnhom ukoll, ma mhumiex il-maġġoranza tan-nies, però ġifieri anke l-maġġoranza tan-nies li jikru, ġifieri li huma s-sidien tal-postijiet huma nies li forsi għandhom dar jew appartament jew bnej u qegħdin jikruħ il-ħadd ieħor, u daw huma nies li assolutament jaqbilhom li jkunu dawn ir-regoli. Ħanieħdu aktar telefonati. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, ma l-program. Il-problema din li hija din. Dana in-nies li qegħdin jiġu ħafna minnhom li jekk inti qed tiġi tgħid ukoll-ittna tan-nies li jfilsu jfilsu jħarsu l-kiri l-kera u għal jaxinna ħafna qed jiġu jħarsu lejn estate agencies u jaraw u jaqbdu bħal speċi dak li jkun tajlu isma' 1200 fix-xahar. Jekk ikollu paga tajba barra jgħidlek u jgħu għallim billi nikriħi jenu bqed tifhem. Allura il-bini iktar qed jgħat jola u daw iż-żgħar mhux tal-li jixtru jien qed nara daw il-ħafna magazines li jkollaw. Illum flettijiet qed taraħ 250,000. 250,000 minn dan fled biex tipli blokka berba solari kienet 20,000 Maltin. Kif jista' jkun? Jiġifieri dan hemm ħafna bil-fors li qed idaħlu ħafna kera bir-rispett kollu lehom u mhux qegħdin jiddikjarawhom fit-taxxa, mhux jitħallsu. Għajda kik ikudek dal-bini kollu kik il-gvern biljonarju sar, da bil-fors. Għajda tara daw l-appartamenti l-studju dan mhux se jkunu b'600 kera ta', daw ikunu għolin u mimlijin. Good luck to them, jaqalgħu l-flusi mhux qed mejra lihom. Imma l-inqas irid jara li dawn qegħdin bħalma qatt qal jgħid tistinnu l-qiegħed jew miegħek. Mhux imbilli da qed taqabdu ħafna barranin li qed ibijaw il-proprjetajiet u jikru l-proprjetajiet.
biex inti ma jkollokx kontroll, ma tistax tibgħat il xi ħadd u tgħidlu isma' tgħidlu dan kemm qed tikrija. Jgħidlek li jgħidlek jiena Taljan u x'qed naħdem ma' din kumpanija u qatt ma jiġifieri hemm hemm din il-loophole. Ma tantx kif sajt biċċa xogħol jibben kif se jirranġja, qed tifhem? U iktar se jibqgħu jolew, daw iktar ma jiġu. Il-pagetta barra mhux bħal tagħna. Tifhem, jaqgħu ħafna xogħla u ħafna ġid, jiġifieri ma tistax tgħid dan imma li jkun għalinqas irid iħallas it-taxxa fuq il-proprjetà. Xi ħadd ħajċempel se jgħidlek jien inħallna sudan imma tomba, good luck to them. Ħan niddiskutu sinjur, grazzi ħafna tat-telefonata tiegħek, ħan ħidu telefonata oħra sa dan it-tant. Hello Radio Malta nsellmulek. Hello, Cynthia. Inselmu. Għana f-sinar il-tajja. Lilla kukur. Għala għal darba jitin ċempe, f-min barra. Jini xtiq, l-għu għalib n-ingrazzja għakom ta' xoll li jattamlu, specialment li Mr. Kallux li jattamlu għal minu fil-difikulta. Nixtiq nitfa' żewġ punti. L-għu għal ħagġa fuq il-social housing, nixtiq li forsi jaraw li dawn jikkaverjaw biss. Nis li kunu f-difikulta u meta forsi il-situazzjoni finanzjarja taħħom titjib, ikun jistgħu jċedu l-post il-ħaddieħor eventwalment. U fuq l-Airbnb din ħadd ma jsemmiha tista' tiġi forsi ttaxxata iktar, ma nafx kux hi ttaxxata, ma minħabba li min naħseb qed toħloq ħafna problema, speċjalment fil-bliet Maltin. Grazzi. Ningrazzjaw ħafna tat-telefonata tiegħek, Sinjura. Grazzi ħafna anke tal-interess li tingħaqad magħna, Sinjura qed iċċemplinna minn barra l-pajjiż, jiġri tissegwina minn fuq l-internet, insellmu lil dawk kollha li jkunu qegħdin isegwuna wkoll permezz tas-sit elettroniku tagħna sa dan it-tant nieħdu telefonata oħra. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, nsellmilkom. Nsellmulek, Sinjura. Isma' qed tissemma il-kela għolja ħafna. Allura dak il-postijiet li kienu maqbudin biddi kontroll. U għandhom 180 u fis-sena kera sewwa. Naturalment aħna qegħdin nitkellmu fuq kirijiet ta' wara li daħlet il-liġi u suq tal-kera kien liberalizzat. Imma daw tabdi kontroll daw in-nies. Qegħdin jiġġieldu għalihom, qegħdin jiġġieldu għalihom biex jogħluhom kera allura. Allura qegħdin jiġġieldu għal dak li ħassu ħafna kera. U dak li ma jħassux kalla m'din xi ġieldu għalhom, għax mhix fair post 180 € fis-sena. Lej hija realtà wkoll li tweġġel is-sidin naturalment. Ħan nitkellmu dwarha wkoll, Sinjur, kompli segwina. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw, grazzi tat-telefonata tiegħek. Telefonata oħra mbagħad nibdew niddiskutu. Hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmulek. Irridu ngħidu li ġew nies minn barra. Xtraw l-art. U bini qadim u waqqaw u għamlu bini ġdid bis-sef tal-gvern u dawna beres li qegħdin qudiem il-baħar ibiħħuhom l-ora prezzijiet minn hemm bdiet il-biċċa. Barra minn hekk il-kirijiet irrid ngħidu wkoll il-kirijiet ta' 600 ġiri jkun hemm xi 4 min nies jew 6 min nies u daw jaqsmu bejniethom. Bħalissa il-boom huwa għax hawn ix-xogħol u l-ekonomija sejra tajba. Imma jekk l-ekonomija tonqos xi ftit, daw il-postijiet se jiġri minnhom għax progress brink egress jgħidu nsemmilkom. Nirringrazzjawk Sinjur. Telefonata oħra, hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmulek, Sinjur, segwina fuq it-telefon u mhux minn fuq ir-radju. Mela. Ajden, ajden. Jena dispeċini najt, sfortunatament, vera għaj li mxek dik għedin n-diskutu kifat il-liħor. Il-pat illi meta l-kirri, mx najtek ma kien xaw dil-kustjoni, sewa, dawk il-kirri li kienu miserabli, ok, ħadd ma tkellem fuqhom. Jiddispeċini ta' najt, immaġina inti, għandek it-tfal, sewa, ikollhom jixtru, jihdolhom, ma għandhom proprjetà. Għandek proprjetà mikrija miserabli għand ħadd ieħor u ma jistax joħroġlok. Tifhmu li x'ħażin? Le għandkom hawnhekk ħafna organizzazzjonijiet, ħafna NGOs, qed tifhem jitħattu minn għajnhom. Straight and plain. Għax meta tseqgħu ħafna minn għandu biex ngħidlek daqsxejn proprjetà b'miserabbli, b'miserabbli ila snin, e allura jibqa' joħodha t-tifel, u tfal ta' tfal. Però
Ġifridana, dana għaldew il-ġenerazzjonijiet kolla. Umbat inti kollok it-tfal għax għandek naqra pjosi, tkollok it-beħħilom. Tkollok it-beħħilom. Ġifri, jena, minix najt isma li dawn il-kirjiet għandhom jibqaw unchecked, emma. Ġifiri, xitetri du jgħamil mela. Da Kristu għal nisma. Għaraw l-talenti ta'kom kif tiżviluppawhom. Ġifiri, nqogħdu x'inħbew wara subajna tax da kulħadd, bħal meta jmorru joqgħdu jippuppaw lek sidhom għax se tfottu l-ambjent u kummidi, ikunu l-ewwel nies illi kellhom il-proprjetà f'dik il-parti. Għax tagħmel? Itlaq int, ħalli jidħol ħadd ieħor mela, għadan il-pajjiż irid jiżviluppaw. Jekk ma jitlax il-fuq stena għamlu Malta. Jew land reclamation mill-baħar, mbagħad jiġi jgħidu lek għax se noqtlu l-fawna, għallum jew għadha land reclamation se tissir ta' Malta. Ġifri iktar dik nara jien li għandu jisir studju biex ngħidlek minnhom. Kemm ħalli 50 sena oħra tkun realtà u tkun iktar feasible. Għan il-diskutu, signor, grazzi ħafna tal-punti li għajjem. Mela, għan nibdew nil-diskutu ftit, għax hemm ħafna ħafna xi twieġeb Andre. Mela, għan nibdew fuq punti li semma wieħed mistemmija għal għandna ħafna ħaddiema baranin li lesti li jħallsu, però l-paggi tagħna l-Maltin mhumiex bħall-paggi ta' dawn il-baranin. Huwa dan li wassal biex il-kirjiet qolew tant f'dawn l-aħħar snin, Andre. Parti minna, hija parti kbira minna. U da propju juri kemm li il-punt mhux b'diskussjoni ta' provvista u d-domanda. Is-supply u d-domanda. Għax jiddependi x'in il-provvista u jiddependi x'in id-domanda. Id-domanda tinfluwenza l-provvista s-supply ukoll. Ġifieri jekk inti f'daqgħa waħda fil-pajjiż ġew, anzi kienu inċentivati, ġifieri l-istrateġija tal-gvern għal snin twal fil-qasam tal- proprjetà kien proprju li jinċentiva sinjuruni minn barra jinvestu fil-proprjetà u Malta u koll li ġew ċertu ħaddiema li għandhom ċertu dħul li huwa ogħla mill-medja. U dak, dak wassal iva għal prezzijiet iktar għoljin fil-kera, prezzijiet iktar għoljin fil-proprjetà in ġenerali, u wassal ukoll li anka issa l-proprjetà ġdida li ħa timbena jew ħa tkun qiegħda l-kiri, ovvjament jekk jiena nista' nikkrija għal xi ħadd li għandu ħafna iktar flus, jiena ħa nibni proprjetà għal dawk in-nies, mhux proprjetà li hija affordable. Allura id-domanda x'tip ta' demand hemm tinfluwenza wkoll x'tip ta' supply ħa jinħoloq fil-pajjiż. Ġifieri id-dinamika bejn proprjetà u domanda mhuwiex il-każ, hemmhekk ma naqbilx mal-aħħar sinjur li ċempel fuq punt partikolari li semma li din hija l-ekonomija taħdem hekk. Jiena ma nemmenx l-ekonomija taħdem hekk, jiena nemmen fid-demokrazija. Għal ħares naraw l-ekonomija bħala xi ħaġa li hija l-barra mill-kontroll tan-nies, li n-nies ma jistgħux jinfluwenzaw, li n-nies ma jistgħux jiddeċidu fuqha. Hemmhekk qed nitkellmu dwar mhux ma kien nitkellmu dwar id-dittatorjat ta' min għandu l-flus. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija ma taqax mis-sena, l-ekonomija hija kkontrollata u hija kkontrollata preżentament min għandu l-flus, min jista' jixtrilek ħafna, min jista' jbieħ ħafna. Allura x'ħa nagħmlu mbagħad il-bżonnijiet li huma l-bżonnijiet tal-maġġoranza. Il-maġġoranza m'għandhom dawk l-ammont ta' flus mhux ħa nagħtu każhom u nħallu li tinħolo emerġenza fis-soċjetà. Ġifieri, mhux qed ngħid il-provvista u d-domanda s-supply u d-demand. Ovvjament għandhom piece kbir u wieħed irid joqgħod attent għalihom, imma wieħed jista' jagħmel policies li bihom jinfluwenza kemm is-supply u d-demand fihom infushom ukoll l-ekonomija b'mod iktar wiesa. Ġifieri dik hija. Hemm naħseb punt li semma ħafna kien dwar il-kirjiet ta' qabel 95. Ekku hija realtà li forsi min għandu post jew appartament, manka djar li kienu jiġu mikri.
il-ħrija s-senjor sema fil-fat. Ikollok dar, t-tikrija bxie 180 euro fil-xar li hija rata baxxa ħafna komparat mal-kerijiet tal-lum il-ġurnata. Ikollok it-tfal tiegħek li jkollhom jieħdu l-lon biex jixtru appartament meta hemm dar tal-familja li qiegħda f'idejn ħadd ieħor. Sewa. Iva, dak kienu anke regoli jiġifieri li saru tul medda ta' snin, anke għax kien hemm realtajiet partikolari fis-soċjetà. Veru, nifhem id-diffikultà, irridu nifhmu ma li daw din ir-regoli jiġifieri il-liġijiet li minn kera qabel in-95 qed taħt reġim ta' regoli differenti jiġifieri fil-fatt li daw jibqgħu fil-post, qatt mhu ħajlebda gvern qatt mhu ħajbiddel dawn ir-regoli sakemm is-suq tal-kera jimmansa ruħa ngħidlek sakemm ikun hemm regoli fis-suq tal-kera, ġi kullum il-gvern kellu jbiddel dawk regoli, dawk il-liġijiet ta' qabel in-95, tant hemm il-ġungla fis-suq tal-kera, tant il-prezzijiet huma għoljien li kieku millum għall-għada ikollok eluf ta' nies li jispiċċaw fit-triq. Ġifieri biex qatt aħna nistgħu nagħżbu li nbidlu ir-regoli ġifieri il-liġijiet li ta' min kera qabel in-95 bil-fors l-ewwel irid jiġi rranġat is-suq tal-kera li hemm bħalissa. Inkella l-emerġenza soċjali li tinħoloq ħa tkun enormi u l-ebda gvern magħmilha fil-fatt mhu ħa jagħmilhom dawn il-bdil fir-regoli, dawn it-tibdiliet fir-regoli qabel ikollok suq tal-kera li mhuwiex il-ġungla li hemm bħalissa. Ħanieħdu aktar telefonati, naraw ukoll jekk ġibniex il-kummenti kollha tas-semmija tagħna, ħanieħdu aktar telefonati. Ħallew Radio Malta nsellmulek. Nsellmilkom il-lejla tajba Sintja lilek ukoll sinjor. Il-ħmar il-makuk si kompli idur id-dubbina għalih Il-batuk iktar jitakkes. Issa, jina għandi kurzita għat ma smajta, jina nisma ħafna u nsegwi il-radijiet sewa, il-ġurnata kolla. Għandi domanda li qabel ġiddi l-bum kienaw mal-ħamsin, jena għaldu ħamsin flettiet u djar vojta. U dal-bini li tina splerat, sewa, dak għan nollu, skont kem tolli senju, mux billi taqbat tiġi tolli, xit 38 solar, diħni zrija kolla, jenni xtiq, xaħat iwijġab, kem baqa, vojti minn dal-50, jgħan għajdu, xaqbal kien għajdu 60-70, għadon vojta, nishtiq iwijġbu, nadaq xej. Nirringrazzjakom u thank you very much. Nirringrazzjawk sinjur ta' telefonata tiegħek, għandu sadan it-tant telefonat oħra hemmhekk fil-fatt jidher issemeħ m'għadux magħna fuq il-linja proprjetà vojta Andrea. Diffiċli ngħidu eżatt, naħseb ħadd m'għandu ċifra eżatt kien għal żmien twil kien hemm li 72,000 post vojt li imma li kien jinkludu postijiet ta' villeġġatura pereżempju allura kien ngħidu jisu 40,000 post vojt. Kien naħseb li huma inqas minn hekk, imma xorta nemmen li għatem ma nafx hemm eluf ta' postijiet li huma vojta u fil-fatt waħda mill-affarijiet li għandhom isiru fil-qasam tal-proprjetà u Malta huwa proprju li jiġu rranġati dawn il-postijiet, mhux rranġati u wkoll jkunu fis-suq, ġifieri dik hija dik ukoll hemm mod kif qed jista' jinċentiva dan. Naħseb kien issemma punt importanti qabel il-fatt li l-kuntratti preżentament ma jiġux irreġistrati. U semmieħ jekk fim sew sema għalli din diffiċli biex wieħed jellibha din id-diffikultà mhuwiex daqshekk diffiċli. Hemm possibiltajiet. Ġifieri li ma jkollekx kera fuq il-black market. Ovvjament tinut li tagħmel qafas ta' regoli tajjeb kemm u tajjeb jekk imbagħad in-nies qed jikrulek u ma jkunux irreġistrati jkun inutli. Eżempju waħda mill-proposti li għamilna hija li fil-każ li sit jirrifjuta. Ġifri di kolħadnija minn dak li hemm f'pajjiżi oħra rifjuta jkun qed hemmx ħaġa legali, jiġri li joffri kuntratt l-inkwilin, l-inkwilin ikun jista' jirrapporta għal din l-aġenzija, ngħidu li jkun hawn aġenzija responsabbli mill-kirijiet, l-aġenzija tagħmel it-tfittxijiet tagħha u jekk jinstab li veru kien il-każ ġifieri li s-sit ma tax kuntratt l-inkwilin, allura mbagħad l-inkwilin ikollu d-dritt li joqgħod f'dak il-post għal 3 snin bi prezz favorevoli għall-inkwilin stabbilit mill-awtorità. Din, ovvjament, kif inti għamil din ir-regola, hemm se din ħajoqgħodu ħafna attenti li ma jagħmux kuntratt l-inkwilin. Ma jistax isir kuntratt, ma l-kuntratt ma jiġix irreġistrat?
Le, dak ikun kontratt invalidu, jisu m'għandekx kontratt. Jifieri, l-inkwilin għandu, fis-sistema għandu jrid ikun jaf li l-kuntratt ġie rreġistrat. Ġif eħe, dik hija punt importanti. L-sistema tkun trasparenti biżejjed li fil-punt li l-kuntratt ġie rreġistrat, l-inkwilin jista' jaċċessa, ġifieri tista' tkun xi ħaġa anke online, il-fatt li jkun jaf li dan il-kuntratt tiegħu jew tagħha ġie rreġistrat. Fil-fatt issemmiha aktar qabel semma li kieku l-proprjetà kolla li għanna l-kiri f-Malta titħalla sittaxa fuqom kieku il-gvern senjur. Bħalissa situazzjoni jgħalfu ħafna probli fil-bicċa l-kbira ma titħalla ġifiri, ma ġi t-għajnex memx tant il-qafas xieħ li jem u għadajef li ġifiri s-sistema fija n-nifisa toħloq din il-situazzjoni. Aktar telefonati, hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, nsellim lek, sentiju nsellim l-Andrea. Lilek ukoll. Situazzjoni fa mi gravat ruħa, daw l-olja seġerazzjoni sew fil-kirjetu sew fil-propieta olja. Li miskin min irid jixtri daw it-tfal żgħażħalhom tiegħlejn, ġew ġa morsa, jew iħallsu l-belel tal-liri fil-kera, jew inkella jħallsu dak li għelu f'kollha program fuq l-istess naħseb fuq dan l-istazzjon. Li sa ftit ta' żmien ieħor fled b'kamra tas-sodda waħda ġej kważi 200,000. Kważi 200,000 ta'. ċi sen uħra jekk, ġifiri, dana smajtu fuq l-istess stazzjon. Ejt li minnu kapaċi jixtri da flet kamra tas-sodda waħda jkun għadhom jibdew kważi 200,000. N-nies ġew ġa morsa kollha, jew tħallas dak il-bel. U da minn għandu kellek 1000 euro paga tħallas minn 100 jew 700 kera. Da allur inti bitlek 100 ħadejx. Danu l-progress, danu l-ġit li hawn. Jien nawgura li jkun hawn għad mill-lik prem, għax hekk l-aħjar meta jkun hawn ħafna aks. Għax imbiri kollha għax hawn il-ġejt ma jriffanga u ma najbdew jollu l-kirijiet wejja ħammarru u jiġbiegħu jqumu in-nies. Ningrazzja kom prosit. Grazzi ħafna sinjur ta' telefonata tiegħek. Kanħdu telefonat oħra. Hello Radio Malta nsellmulek. Hello, isma skużani xi ġew ċempil. Ma jimportax. 180 mhix fix-xahar, 180 fis-sena. Fis-sena. Wadi wi daw li huma tadda kontroll għandna xi postijiet aħna. 180 il-wieħed fis-sena mekwin. Sfortunatament, sinjur, kif qalilna anke Andre fl-intervent tiegħu, importanti li nibdew nirranġaw is-sitwazzjoni tal-kirjiet preżenti ta' wara l-liġi tal-1995 u mbagħad forsi nibdew minn hemmhekk, ġifieri hija realtà. Jiena ma nippretendix li tagħmilhom 600 u 700, hemm bżonn ikun hemm naqa' kontroll kif ikun ġiela. Mhix li nsalla fil dak il-persuna li hemm fid-dar, dik il-persuna li hemm fil-flet, imma bħal ma qal persuna ieħor. Aħna għandna tfal tagħna, allura tfal tagħna meta ħanna n-nadja għana. Lekku, għandkom raġun. Grazie. Ningrazzjawk, signor. Grazie inti ta' telefonata tijak. Telefonat oħra. Hello, Radio Malta, nselmulek. Nselmulkom. Nselmulek, signor. Erkis, buħan sa' saħċaħan. Kompli segwi, sinjura, grazie ħafna. Ovvijament u għetur li tkun jara l-kas partikolari u jena minnix avukat ġifiri ma nafx it-teknika li tajt tal-liġi. Però, fil-sens, li nsemmi anka sinjuru li semmew nis oħrajn, ma nistawx naħsbu li ma tistax taħseb li għax tibni għallura ħassolvi il-diffikulta fis-suq. Ġifieri l-ewwel nett meta inti tem tibni kif semmi din il-persuna, meta inti qed tibni ħin kollu toħloq ngħidilha iktar minn inkonvenjent, f'ċertu każi tħarbat il-ħajjiet tan-nies. L-art f'Malta hemm il-limiti, ġifieri f'Malta diġà hija l-iktar post li hawn bini fih fl-Unjoni Ewropea, ġifieri bħala area by far aħna din l-ewwel fl-Unjoni Ewropea kemm hawn bini kemm nistgħu nibnu ħa nispiċċaw deżert ta' bini pratikament, ġifieri il-kwalità tal-ħajja tagħna fin-nofs il-futur ikoll il-futur tagħna fuq din il-gżira ngħid diġà bnejna żejt u bladdu. Ġifieri hemm li naħsbu li s-sitwazzjoni fis-suq tal-kera u tal-proprjetà in ġenerali nistgħu nsolvuha billi biss billi nsidu il-provvista ma tagħmel sens.
ma taħdimx hekk il-biċċa. Anka għaliex id-domanda hija potenzjalment infinita. Potenzjalment is-suq huwa mad-dinja kollha, ġifieri l-ammont ta' nies li potenzjalment jistgħu jikru jixtru Malta huwa enormi, huwa miljun ikbar ta' nies kemm ħażit il-protesta. Irid ikun hemm strateġija li hemm hija differenti. Ġifieri irid ikun hemm one, l-ewwel ħaġa, regoli kellhom il-focus tagħna huwa r-regoli fis-suq tal-kera. Però irid ikun hemm ukoll strateġija fis-suq tal-proprjetà in ġenerali, it-nej jimxu id fit regoli fissu tal-kera ma għomniġ bizzejiet, kif semma s-sinjon għasab uża kelma tajb ħafna għal-din għazzazah, eżempju, xazzazah bisema, specialment għazzazah li għadhom jridu jibnu ħajja indipendenti, din hija morsa. Ma tistax tixtri, jew tista' tixtri b'sagrifiċċji enormi, allura tmur fil-kera. Imma fil-kera l-istess mbagħad issib qatmu tiegħek, ma mhux biss li qatmu tiegħek, għax li qatmu tiegħek mhux bil-forsi hija pajzi bħal Ġermanja hemm kultura tal-innis jikru, għandek nies anke li huma upper middle class, jifieri n-nies li huma pjuttost anzi għandhom flus li ħajjithom kollha jikru għax hemm kultura, inti m'hemm xejn ħażin għalik li inti tikri, imma fil-fatt hemm regoli fil-kera u l-fatt li inti tikri post għandek serħan il-moħħ, mhux li ħajkollok tiċċaqlaq minn hemm minn sena l sena. Ġifieri ġifieri bħalissa però id-diffikultà mhux biss li ma jkollokx il-post tiegħek huwa li ma jkollokx saqa fuq rasek u tgħix fi prekarjat assolut. Min ċifra li ħarġet hija li preżentament biex persuna jixtri post irid ikollu tal-inqas tkun 20,000 fis-sena biex tixtri l-irħas post li jeżisti fis-suq. Mhux kulħadd għandu 20,000, imma din is-sitwazzjoni trend hija li qed tmur ħafna l-art għax il-pagi qed jolew mod li mhuwiex ħafna. Il-proprjetà tola ħafna. Fil bħalissa wieħed forsi biss għadu persuna speċjalment li għadha żgħira u trid tibda xi post għadha kemm tieħu lowm li tispiċċa tħallsu meta jkollha 65 sena pereżempju, imma ftit snin oħra tispiċċa tħallsu l-lowm meta tkun hemm iktar anzjan minn hekk li jfisser li l-bank ma jtiegħulekx il-lowm. Għax ma tkunx għadek fix-xogħol. Allura, ġifieri, wan l-ewwel ħaġa li ħanaraw u dinżomma f'aħna li n-nies fil-kera ħajżdied. Żgur, it-trend li hemmhekk sejra n-nies li ħajkollhom jikru ħajżdied, diġà qed jiżdied u ħajkompli jiżdied. Però ġenerali hemm xi ħaġa fis-suq tal-proprjetà li trid issir meta tkellimna dwar il-barranin eżempju li jiġu li bla dubju influenza s-suq, ovvjament il-problema mhumiex huma l-individwu il-barranin, il-problema huwa l-modell ekonomiku li għandna li huwa tkabbir ekonomiku bla limit ħa ngħidlek, tkabbir ekonomiku mhux bil-fors huwa xi ħaġa dejjem pożittiva. Jekk inti għandek ċertu tkabbir ekonomiku li minnhom għall-għada wassal biex inti għandek bżonn iġġib eċiren talu f'ħaddiema minn barra, dak għandu impatt fuq il- proprjetà għandu impatt fuq l-ambjent, l-infrastruttura, ġifri wieħed irid ukoll issa nitkellmu fuq livell ħafna iktar wiesa' hemm importanti ħafna ifassal l-ekonomija Maltija li jkun hemm pjan ekonomiku li ma jkunx biss bbażat fuq it-tkabbir ekonomiku, ċertu tkabbir ekonomiku huwa importanti. Imma it-tkabbir ekonomiku waħdu kbir kemm hu kbir mhux biżejjed anzi jista' jkun diffikultà. Aktar telefonati, ħallu Radio Malta nsalmulek. Nsalmilkom. Nsalmulek sinjur. Ma tal-kera u tal-housing jiena għandi 58. Ila teżisti niftakara mis-settinijiet u sebgħinijiet u tbidel tat-tmeninijiet. Meta kien ikellek post ħad toħroġ minnu u ħad tikrih biex biddel jew tixtri jew ħad tikri post ikbar, kien hawn li titat ir-rigal ta' xejn. Ġifieri inti ma nafx jekk intom għadkom żewġ forsi ma titakruwix dik biċċa żgħol, ikellek post tal-keri. Inti ħad toħroġ minnu. Talli tieħed ċavetta biex jidħol ġol post tiegħek, titi tteħi r-rigal, mhux li sejt lill-kerrej minn kien hemm qablek. U daf kemm kien ikunu. Linqas 600-700, jekk mhux jiġi 800, taġġiex tik mamar. Kien ikellek salot, kama ta' sodda waħda, kċina u toilet u bitħa, waqt il-bitħa kien jgħalquha biex iġibuha spare bedroom. Da realtajiet ta' ġifieri, nafhom jiena personali. Dik number one. In-number two, bħalma għal dak is-sinjur, ikellek il-postijiet dawn li hom ikrijin, inti krejtu l-missieru jew il-ġenituri tiegħu, krejtu lu bħalma għalu bil-rox lira u bl-40 lira dak iż-żmien, illum ġiet 180, u bagħad ikellek xi ġuvni jew xebba,
ويبقى لك امك او يكون شي يكلو باقون ويبقى لك ايش امك ماكو اما تتش حد انا حد دانو وعندو كتن سنة عبدو كتن سنة الجنة توريت الجنة توريت يوم عدو فوق الستين او هيبقى لك امك داج بقى جونو بقى شبه بالمتاين اورا في السنة وانتي قولي ايدك تلزي موري الشوب بالمتاين الف ماكو ماري يالتي القفن القفن يقا يبني اتي يوم اتي يوم وبالقوب هو يبني الزايل عشان لو ما ديش بالسالوتو بالقامة البرانسو بالكوروتور بالمبارات كلها تقول لحلة لوم الجورناتا رايت نفنجاريا كبيرة طيبة وجيشتك مورتا الصدى او قامة البانيو Alright, أشلهم أشلهم المرة تعدي مسدو أطلع دفلك كم تعرف تسوي سلطة ولم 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 ولعو حتى يريدون ده لفريت أكمل أكمل هوي لا تندوب ده لهم حتى دوب اللي نقوم بالفاينس اللي كناو مشكلة إما ده من عند البوسية تمسي كان تالكري فرا مسلب يا تا متشجع اليوم إتفال يبقى على كم يبقى على كم جيو أو وهرة أنكل لانسياني جفيري اللهم الجنة كل حد يسافر كل حد يرتدي دفتر كل حد يعمل شيء جو بشه حال سلكريرة وزيدة يا ما ديش بسيطة جبريت هالكرين نفينو قد بيسان دي جبري ما ديش شي بسيط الدين مكريين يو تعاجة عشان حضرت كل يوم تيين نالو ايه دا اما اصفر على ملاندو البسيط ايكو اتبقى لكم ام سلو مين وتتو لحفنا ام اينا سكونتيني رانزاتي ايب ار الف اورو في السنة دا البسيطة انتي اتريفاري بيش نمضو الموبايل عنا اتريفاري اتريفري البسيطة قبل ما دخلت اللي جيت عن 95 اذا اللو ما الفورو شنو اما اري فري قضي قرقوش وفير الفنسيوني برشا سوا اش مش خلوم الخاتينا اللوم الفنسيوني كيف جاينا لوم الجورناتا اراي النانيت ريد يخدو اخسيب اتفال تطفال اراد الفنسيوني انت اقاندك تفال حظو مولو تعد اللي يجي من السكولة تا اوتوماتيكا ما تحت هيكل يك ان النصو يا وين النصو تتخذو تطرينا بالكاروسة تتخذو البريفات تتخذو لهم يجب ديما نخسب شبات لنا نحط قطي طفل للوم التفال تيجني شحاجة طلع حتك التفال عشان انا فعناك وحنا المالتين هاني كومنتار سينيور ام حفظة كومبليكاتي او تي كل قفين اتي بزامن على ويخات وقضي فور عش بزامن فوتي نرين غاتيا غاتيا فنا سينيورة الكومنتي تياك نترالمنت احنا قدين نرفير وفدا البروغرام الكري كريات تاورا 95 والسينيورة سميت ألف في السنة ده نتكلم فوق كريات ألف في الشهر مش هالكريات لكن تش بنسيونانتي ولكن عندش عنك باقا اللي مش بالفرسية فاقا باش شهفنا هو دي في البنكة نورم تخلص ألف في الشهر كيف نرجع نربيت اليات الغفرنيات ما يبدلوش اللي جيت تانيس اللي كانوا في الكرة قبل 95 مش بلسا شي بزاو من الوقت دي كيستا يكون نقول إما عشك كو كلهم يعملوا بخال السديك لمرجع جنسه سوشيالي اللي خا هيكون امي انورمي اشتانت السوق تالكران جنرالي قل السخارة منكم كنترول والبرتسيط والموليين ومامش سرخان المختشي يملو مالادون باتي كلوك ميس الوفتاني سايس بيتشوف دان السوق وما يكونو شيستا بكامبا ودان السوق تفري قط ما تستطيم ببال اللي جيتا قبل 95 يك لول مخنيش خان المنصا ويك اخنا لول مخنيش هيكون ريغولي فوق السوق بريزنتي اكتر تلفونات يا أندري هلو راديو مالتا نسلمولك نسلمولك سينيور ايدن نليلك وكو ما يكون ملك تتقبل ومحتاج ما واحدة من البوست اللي عملنا لنا كنا أجنسية أجنسية رسبونسابل من الكرة كل خطة تسمي البروفيتالي البلقة الاسكاوبية تا دين الاجنسية تكون هم اللي تعالى لدون الريقول اللي يجو مسكتاتي مثلا انت السيتي اللي تكون طاينيز كان هو كل لطور السيتي اللي تكون جستي انك الفاميلياري تعالى جفير انتي اي لو البيئة اللي هو الحاجة اللي عند السيئة اللي كنترات كل الفيئة وانده يجو ريجستراتي ويجي الريجسترات البرتس تلو الكرية تحت الكنترات عشان بات بالمبال يدين
il contratto di fai con il registro tal proprietà al che fai jekk ikun hemm ċertu infrazzjonijiet minn naħa jew minn oħra tul il-kirja anke li l-aġenzija tkun tista' tagħmel l-intervent tagħha. Infa dik hiex ħaġa importanti għax nafu l-intervent bħalissa hemm barra tgħid tidħol inkera mill-ġungla ġifieri m'hemmx hemm ftit regoli u sta nies regoli li hemm diffiċli ħafna li jiġu nfurzat. Aħna rridu li din is-sitwazzjoni jidherek biex ikun hemm iktar ġustizzja għal kull ħadd. Il-proposta mhija bbażata fuq il-kunċetta għajnuna li tgħid li dak jew l-orkunċett. Il-proposta hija bbażata fuq il-kunċetta ġustizzja li jkun hemm regoli fejn biex ikonoxxut li bħalma fis-suq tax-xogħol hemm ir-regoli. Ma tistax tħallas persuna inqas minn paga minima jew ma tieħx il-lif jew issik lif għaliex. X'ix-xogħol huwa xi ħaġa fundamentali tal-ħajja tagħna. L-istess li jkollok saqaf fuq rasek hija xi ħaġa fundamentali fil-ħajja tal-persuna. Mela l-ura jiġi rikonoxxut li hemm bżonn ta' serħan il-moħħ għall-inkwilin. U li da ikun jista jaffordja jikri imma wkoll ikun hemm ġustizzja anke mas-sidien. Aħna bl-ebda mod ma jtngħidu li ħadd itneħħa l-opportunità li persuna jkollu qiegħ mill-kera. Ġifieri jiena nsaqsi mistoqsija min ma jaqbillux li jidħlu dawn ir-regoli. Jiena ngħidlek kull inkwilin jaqbillu li jkun hemm ir-regoli. Ħafna mis-sidien, speċjalment dawk is-sidien li għandhom appartament jew tnejn li qegħdin jikruhom jaqbilhom ukoll għax ħadd offri anke lihom iktar serħan tal-moħħ. Forsi l-unika grupp bħal ngħidlek li ma jiġux ir-regoli huma nies li spekulatur ħanejtek li xtraw forsi blokku kbar ħafna ta' appartamenti li daw la jimpurtaħħom minn kif jinżammu l-appartamenti, la jimpurtaħħom essax mis-serħan tal-moħħ, daw ikollhom kumpanija fejha nnifisha li tamministra kollox u li daw li jimpurtaħħom huwa lieħ kemm jista' jkun kbir b'mod immedjat, ma jimpurtax minn jidħol minn joħroġ kemm idum żmien l-aqwa li noll il-prezzijiet kemm jista' jkun biex jiena jkolli ħafna lieħ b'mod immedjat. U minnhom ukoll dawn. Hawn minnhom ukoll. M'hawnx il-maġġoranza tan-nies, però ġifieri anke l-maġġoranza tan-nies li jikru, ġifieri li huma s-sidien tal-postijiet huma nies li forsi għandhom dar jew appartament jew tnejn u qegħdin jikru ħadd ieħor u daw huma nies li assolutament jaqbilhom li jkun hawn dawn ir-regoli. Ħanieħdu aktar telefonati. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, isma l-programm. Iva. Il-problema din li hija din. Dana in-nies li qegħdin jiġu ħafna minnhom li jekk inti qed tiġi tgħid ukoll-ita tan-nies. Li jifilsu, jifilsu, jħarsu l-kiri, l-kera, u għal jaxinna raħafna, et jiġu jħarsu lejn estejt, eġinsi jizu jaraw, u jgħabdu pa' speċi dak li kun, tajdlu isma, 1200 fiċċar, jekku l-kollu paga, tajba barra, jgħallek u jgħu għalli mbelli nikriħi jenu b'ettifem, għallura il-bini jiktar għedija tijat juħala, u daw iż-żar, mux tal-li jishtu, jgħat nara daw il-ħafna magazin li jikunaw. Illum flettiet qed taraħ 250,000. 250,000 minn dan flet biex tipli blokka berba solari kienet 20,000 Maltin. Kif jista' jkun? Jiġifieri dan hemm ħafna bil-fors li qed idaħlu ħafna kera bir-rispett kollu lehom u mhux qegħdin jiddikjarawhom fit-taxxa, mhux jitħallsu. Għajda kik ikudek dal-bini kollu kik il-gvern biljonarju sar, da bil-fors. Għajda tara daw l-appartament u l-studio dan mhux se jkunu b'600 kerata, daw ikunu għolin u mimlijin. Good luck to them jaqalgħu l-flusi mhux qed mejra lihom. Imma l-inqas irid jara li dawn qegħdin bħalma qal jgħid tistinnu l-qiegħed jew miegħek. Mhux imbilli da qed taqabdu ħafna barranin. Li qed tibjaw il-proprjetajiet u jikru l-proprjetajiet. Biex inti ma jkollokx kontroll, ma tistax tibgħat il xi ħadd u tgħidlu isma' tgħidlu dan kien qed tikrija. Jgħidlek le jgħidlek jiena Taljan u x'qed naħdem ma' din il-kumpanija u għatman. Jiġifieri hemm din
il-loophole, u mwtanċ kif sajt jibbicċa xoħal jibben kif sajr randja, għattifem, u biktar sejb għaw jolew, daw iktar ma jidġu, il-pagita baga mux bħaltana, għattifem, jgħaw ħafna xoħal, għaw ħafna ġit, ġifiri ma tistax tajtana, ma il-grafi kuna, għasirri taħallas, il-taxxa fuq il-propjetà. X'aħat ħajċempel se jgħidlek kien inħallna sudan imma tomba, good luck to them. Ħan niddiskutu sinjur, grazzi ħafna tat-telefonata tiegħek, ħan ħidu telefonata oħra sa dan it-tant. Hello Radio Malta nsellmulek. Hello Cynthia. Nsellmulek. Lilek ukoll. L-ewwel darba li nċempel minn barra. Jien nixtieq l-ewwel ningrazzjakom tax-xogħol li qed tagħmlu, speċjalment il-Mister Kallux li qed taqbżu għal minu fi difficulta. Nixtieq nitfa' żewġ punti. L-ewwel ħaġa fuq is-social housing nixtieq forsi jaraw li dawn jikkaverjaw biss nies li jkunu f'diffikultà u meta forsi s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom titjieb ikun jistgħu jċedu l-post lil-ħaddieħor eventwalment. U fuq l-Airbnb din ħatma jsemmiha tista' tiġi forsi ttaxxata iktar, ma nafx kux hi ttaxxata, ma minħabba li min naħseb qed toħloq ħafna problema, speċjalment fil-bliet Maltin. Grazzi. Ningrazzjaw ħafna tat-telefonata tiegħek, Sinjura. Grazzi ħafna anke tal-interess li tingħaqad magħna, Sinjura qed iċċemplinna minn barra l-pajjiż, jiġri tissegwina minn fuq l-internet, insellmu lil dawk kollha li jkunu qegħdin isegwuna wkoll permezz tas-sit elettroniku tagħna sa dan it-tant nieħdu telefonata oħra. Hello Radio Malta, nsellmulek. Hello, nsellmilkom. Nsellmulek, Sinjura. Isma qed tissemma il-kela għolja ħafna. Allura dak il-postijiet li kienu maqbudin biddi konti għalli. U għandhom 180 u fissana kada sewa. Naturalment aħna qegħdin nitkellmu fuq kirijiet ta' wara li daħlet il-liġi u suq tal-kara kien liberalizzat. Imma daw tabdi konti għal daw in-nies. Ta' qabel il-90. Qegħdin jiġġieldu għalihom biex jgħollulhom kara allura. Allura qegħdin jiġġieldu għal dak li ħassu ħafna kara. U dak li ma jħassux kalla m'din xi ġieldu għalhom, għax mhix fair post 180 € fis-sena. Lej hija realtà wkoll li tweġġel is-sidin naturalment. Ħan nitkellmu dwarha wkoll, Sinjur, kompli segwina. Grazzi ħafna. Nirringrazzjaw, grazzi tat-telefonata tiegħek. Telefonata oħra mbagħad nibdew niddiskutu. Hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmulek. Irridu ngħidu li ġew nies minn barra. Straw l-art. U bini qadim u waqqaw u għamlu bini ġdijt bis-sef tal-gvern u dawna beres li qadim qoddim il-bahar ibiħu għom l-ora prezzijiet minn hemm bdiet il-biċċa. Barra minn hekk il-kirijiet irridu ngħidu wkoll il-kirijiet ta' 600 ġiri jkun hemm xi 4 min nies jew 6 min nies u daw jaqsmu bejniethom. Bħalissa il-boom huwa għax hawn ix-xogħol u l-ekonomija sejra tajba. Imma jekk l-ekonomija tonqos xi ftit, daw il-postijiet se jiġri minnhom għax progress brink egress jgħidu nsemmilkom. Nirringrazzjawk Sinjur. Telefonata oħra, hello Radio Malta, nsellmulek. Nsellmulek, Sinjur, segwina fuq it-telefon u mhux minn fuq ir-radju. Mela. Ajden, ajden. Jena dispeċini najt, sfortunatament, vera, għajli mxek dik għedin n-diskutu kifat il-liħor. Il-patt illi meta l-kirri, mx najtek ma kien xaw dil-kustjoni, sewa, dawk il-kirri li kienu miserabli, ok, ħadd ma tkellem fuqhom. Jiddispeċini ta' najt, immaġina inti, għandek it-tfal, sewa, ikollhom jixtru, jihdolhom, ma għandhom proprjetà. Għandek proprjetà mikrija miserabli għand ħaddieħor u ma jistax joħroġlok. Tifhmu li x'ħażin? Le għandkom hawnhekk ħafna organizzazzjonijiet, ħafna NGOs, qed tifhem jitħattu minn għajnhom. Straight and plain. Għax meta tseqgħu ħafna minn għandu biex ngħidlek daqsxejn proprjetà b'miserabbli, b'miserabbli ila snin, e allura jibqa' joħod attifel, tfal ta' tfal. Ġifri dana gawdew. Il-ġenerazzjonijiet kollha. U mbagħad inti jkollok it-tfal għax għandek naqra pjosi, tkollok itbeħħielhom. Ikollok tbeħħielhom. Jiġifieri jiena
Min iġnaj tisma li dawn il-kirjiet għandhom jibqaw unchecked, emma... Għamrijaltajiet uħrajn u koll. Għamrijaltajiet uħrajn u koll. Għamrijaltajiet uħrajn u koll. Għamrijaltajiet uħrajn u koll. Barra minnek, skuzi. Barra minnek, l-ekonomija minn jistaja biex najtek toqot t-kontrolla. Jew, supply and demand. Sent, dik hija il-rule, u t-tezzaġ the king of laws. Supply and demand. Jekkaw xaħat tiħor. Sallu jek kwik u jek xaħat tiħor, jek oti ċempel. Għax taraw bena. Mela kwik u danaj kollu bieċart jew ki għandu l-flus mxek jgħamel. Mxek, Ġifiri, xitetridu jgħamil mela. Da Kristu għal nisma. Għaraw l-talenti ta'kom kif tiżviluppawhom. Ġifiri, nqogħdu x'inħbew wara subajna tax da kulħadd, bħal meta jmorru joqgħdu jippuppawlek b'sidhom għax se tfottu l-ambjent ukoll midi, ikunu l-ewwel nies illi xejli kellhom il-proprjetà f'dik il-parti. Għax tagħmel? Itlaq int, ħalli jidħol ħadd ieħor mela. Għadan il-pajjiż irid jiżviluppaw. Jekk ma jitlax il-fuq stena għamlu Malta. Jew land reclamation mil-baħar, mbagħad jiġi jgħidu lek għax se noqtlu l-fawna, għallum jew għadha land reclamation se tissir ta' Malta. Ġifri iktar dik nara jien li għandu jisir studju biex ngħidlek minnhom. Kemm ħalli 50 sena oħra tkun realtà u tkun iktar feasible. Għan il-diskutu, signor, grazzi ħafna tal-punti li għajjem. Mela, għan nibdew nil-diskutu ftita, xem ħafna, ħafna xitu ġef Andre. Mela, għan nibdew fuq punti li semma u għet mis-semmija, għal għanna ħafna ħaddima baranin li l-esti li ħalsu però l-paggi tagħna l-Maltin mhumiex bħal-paggi ta' dawn il-baranin. U dan li wassal biex il-kirjiet qolew tant f'dawn l-aħħar snin, Andre. Parti minna, hija parti kbira minna. U da propju juri kemm li il-punt mhux b'diskussjoni ta' provvista u d-domanda. Is-supply and demand. Għax jiddependi x'in il-provvista u jiddependi x'in id-domanda. Id-domanda tinfluwenza l-provvista s-supply ukoll. Ġifieri jekk inti f'daqgħa waħda fil-pajjiż ġew, anzi kienu inċentivati, ġifieri l-istrateġija tal-gvern għal snin twal fil-qasam tal- propjetà kien propju li jinċentiva sinjuruni minn barra jinvestu fil-propjetà u Malta u koll li ġew ċertu ħaddiema li għandhom ċertu dħul li huwa ogħla mill-medja. U dak, dak wassal iva għal prezzijiet iktar għoljin fil-kera, prezzijiet iktar għoljin fil-propjetà in ġenerali u wassal ukoll li anka issa l-propjetà ġdida li ħa timbena jew ħa tkun qiegħda l-kiri, ovvjament jekk jiena nista' nikkrija għal xi ħadd li għandu ħafna iktar flus, jiena ħa nibni proprjetà għal dawk in-nies, mhux proprjetà li hija affordable. Allura id-domanda x'tip ta' demand hemm tinfluwenza wkoll x'tip ta' supply ħa jinħoloq fil-pajjiż. Ġifieri id-dinamika bejn proprjetà u domanda mhuwiex il-każ, hemmhekk ma naqbilx mal-aħħar sinjur li ċempel fuq punt partikolari li semma li din hija l-ekonomija taħdem hekk. Jiena ma nemmenx l-ekonomija taħdem hekk, jiena nemmen fid-demokrazija. Għal ħares naraw l-ekonomija bħala xi ħaġa li hija l-barra mill-kontroll tan-nies li n-nies ma jistgħux jinfluwenzaw li n-nies ma jistgħux jiddeċidu fuqha. Hemmhekk qed nitkellmu dwar mhux ma kien nitkellmu dwar id-dittatorjat ta' min għandu l-flus. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija ma taqax mis-sena, l-ekonomija hija kkontrollata u hija kkontrollata preżentament min għandu l-flus, min jista' jixtrilek ħafna, min jista' jbieħ ħafna. Allura x'ħa nagħmlu mbagħad il-bżonnijiet li huma l-bżonnijiet tal-maġġoranza. Il-maġġoranza m'għandhom dawk l-ammont ta' flus mhux ħa nagħtu każhom u nħallu li tinħolo emerġenza fis-soċjetà. Ġifieri, mhux qed ngħid il-provvista u d-domanda s-supply u d-demand. Ovvjament għandhom piż kbir u wieħed irid joqgħod attent għalihom, imma wieħed jista' jagħmel policies li bihom jinfluwenza kemm is-supply u d-demand fihom infushom ukoll l-ekonomija b'mod iktar wiesa. Ġifieri dik hija. Hemm naħseb punt li semma ħafna kien dwar il-kirjiet ta' qabel 95. Ekku hija realtà li forsi min għandu post jew appartament hemm anke djar li kienu jiġu mikri. Krija senjor sema fil-fat. Ikollok dar qed tikrija b'xi 180 euro fix-xahar li hija rata baxxa ħafna komparat mal-kirjiet tal-lum il-ġurnata. Ikollok it-tfal tiegħek li jkollhom jieħdu l-lon biex jixtru appartament meta hemm dar tal-familja li qiegħda f'idejn ħadd ieħor. Sewa. Iva, dawk kienu anke regoli jiġifieri li saru tul medda ta' snin, anke għax kien hemm realtajiet partikolari fis-soċjetà.
veru, nifhem id-diffikultà, irridu nifhmu ma li daw din ir-regoli ġifieri il-liġijiet li minn kera qabel in-95 qed taħt reġim ta' regoli differenti ġifieri fil-fatt li daw jibqgħu fil-post, qatt mhu ħajlebda gvern qatt mhu ħajbiddel dawn ir-regoli sakemm is-suq tal-kera jimmansa ruha ngħidlek sakemm ikun hemm regoli fis-suq tal-kera, ġi kullum il-gvern kellu jbiddel dawk regoli dawk il-liġijiet ta' qabel in-95, tant hemm il-ġungla fis-suq tal-kera, tant il-prezzijiet huma għoljien li kieku mill-lum għall-għada ikollok eluf ta' nies li jispiċċaw.